Sija wara li l-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar proposti ġodda għas-settur tal-edukazzjoni fosthom li tingħata tablet lill-istudenti kollha tar-raba' sena, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi l-ħamis filgħodu ħareġ iwiegħed li bih fil-Gvern se jkunu l-istudenti kollha tal-primarja u s-sekondarja li jingħataw tablet. Qed jirriżulta iżda li din il-proposta tant tħabbret ta' malajr li l-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil ma kienx jaf id-dettalji dwarha. Fil-fatt fuq l-Istazzjon Nazzjonali l-Viċi Kap Nazzjonalista ma kienx jaf jgħid kemm se tiswa l-proposta u qal biss li l-ispiża mhux se tingħad qabel il-ġimgħa d-dieħla. Aħna ħanoħorġu bil-costings tal-programm elettorali sħiħ tagħna il-ġimgħa d-dieħla, m'għandix l-informazzjoni ta' kemm tiswa din għaliex m'għandix karti qudiemi. Mistoqsi għal diversi drabi Simon Busuttil beda jgħid li ma kellux il-karti qudiemu u li rid imur għad-dettalji għand il-partit. Jiena ser nieħu l-messaġġ ta' dan il-programm illum lura għall-partit. Inti ktibt il-manifest. M'għandix il-karti qudiemi jiena. Prepararu hekk. Prepararu hekk hija waqaftu fuq vera tajjeb, kienet jgħid li ħajmur lura fil-partit. Nieħu l-messaġġ tgħidilhom isma' likom xorta li tippubblikaw ma tagħmilx differenza. Naf li l-costings rajthom huma lesti ma kienx ir-responsabbiltà tiegħi. Il-Viċi Kap Nazzjonalista konferma li t-tablets mhux se jkunu proprjetà tal-istudenti, iżda tal-kumpanija li se tikrihom lill-Gvern. It-tablet ħajkun tal-kumpanija, il-Gvern qiegħed jillisjah, jagħtih lill-istudenti u l-istudent. Biex jużah kif iridu meta jrid. L-istudent qiegħed jużah sakemm wasal iż-żmien illi dak il-prodott jerġa' jinbidel. Mitlub jgħid fl-ma sena mbagħad l-istudenti jridu jirritornaw it-tablet lill-kumpanija, Simon Busuttil ma kienx jaf iwieġeb u qal li dan huwa dettall żgħir. Hija dettall żgħir dan illi wieħed jista' jitkellem fuq. L-ħares fi programm elettorali jkollok il-bibja sħiħa miktuba. U fil-waqt li qal il-kumpanija li se tikri tablets lill-Gvern se tkun obbligata li taġġorna l-prodott li tagħti lill-istudenti, Simon Busuttil ma kienx jaf jgħid kull kemm żmien se jkun qed isir dan it-tibdil. Issa, jekk jiġi upgraded wara sena, sentej jew tlieta, dettall illi wieħed irid jara.